ġismi naraħ bħala ħabs. Ġifieri għax moħħi jgħidli nagħmel affarijiet u ġismi jgħidli ma tistax. Hekk tiddeskrivi l-kundizzjoni rari li għandha Dorian Chappara, il-kundizzjoni magħrufa bħala hypophosphatemic rickets taffettwa l-iżvilupp tal-għadam u s-snin. Sempliċiment nibża minn riħ kif għattax, kif ngħatas nibda nħoss il-qafas ta' sidri ħajinqasam. Ikun hemm diskriminazzjonijiet, ovvjament, għax peress li jkollok kundizzjoni rari ma tiffittja mkien. Kull darba li tapplika xi ħaġa jgħidulek il-kundizzjoni tiegħek mhux imniżla mhux bil-fors hekk hawn mija biss fid-dinja. Hija kienet qed tipparteċipa f'konferenza fil-Parlament li matula l-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari nediet il-kampanja annwali biex titqajjem kuxjenza dwar kundizzjonijiet rari u stmat li f'Malta hawn b'kollox 30,000 persuna li jgħixu b'kundizzjoni rari. Il-President tal-Alleanza Michel Muscat appellata għal strateġija lokali u Ewropea sabiex ikun assigurat li dawn il-persuni jirċievu l-aqwa trattament, kura u aċċess għad-drittijiet tagħhom. Qegħdin nisħu li jkun hawn pjan nazzjonali għal Mart Rari fejn nagħtu każ dawn il-needs ta' dawn in-nies. Issa ovvjament inti meta għandek każ rari ma jkunux kollha flimkien, da mhux bħal meta għandek eżempju kanċer u għandek it-trattament tal-kanċer għandek l-isptar. Daw kull kundizzjoni hija differenti. Tfakkar li f'ċerti każi għadhom lanqas biss jeżistu mediċini għal kundizzjoni u inkella din tiswa ħafna flus. Apparti minn hekk fakret li qatt m'hemmx protokoll ġenerali ta' ħaddiema fis-settur tas-saħħa fir-rigward ta' persuni b'mart rari. Il-Ministru għas-Saħħa Joe Bela qal li l-Gvern impenjat li jissimplifika l-proċessi fil-kura u anke r-riċerka u qal li hemm bżonn isir aktar investiment fir-riċerka madwar id-dinja dwar il-mart rari. Ix-Shadow Minister tas-Saħħa Mentali Ian Vassallo qal li dan it-tip ta' mart żdied u appella biex iddaħħlu aktar mediċini fil-formularju li jitrattaw dawn il-kundizzjonijiet. L-Speaker tal-Parlament Anġlu Farrugia faħħar il-ħidma tal-Alleanza u ddeskrivija bħala mudell għal kull min jaspira li jara soċjetà ġusta.